Il-lenti tagħna illum iffukat fuq il-gallozz tax-xitwa. Iżurna b'mod regolari iżda huwa pjuttost diffiċli biex napprezzawh għaliex iqatta ħafna mill-ħin tiegħu mistoħbi fil-veġetazzjoni illi tkun qed tikber biswit l-ilma. Il-kuluri kħal tiegħu mhux komuni fl-asafar Ewropej, iżda dan il-gallozz għandu minnu biex ibih u l-lewn ħamrani tal-munqar pjuttost twil tiegħu jagħtih ukoll xeħta partikolari. Grazzi lill-Aron Tanti għal dak il-ritratt sabiħ illi batilna tan-natura bil-lenti tiegħu. Karlo, kemm huma interessanti u dawn l-istejjer żgħar. Jiena noqgħod ninnota l-qattusa tiegħi tkun fil-ġnien u kull asfur li jkun hemm toqgħod sabiex tara x'inhu. Ma taħtakkax imma. Le, Għax ta' seħobuhom naqra. Le, ifhem, la safar joqogħdu lura, ma joqogħdu floli biex ma tarsaqx lejhom. Mela, edna li ħanamlu din il-lampa, xek? Iva, mela, din lampa kienet qiegħda ix-xejд, ovvjament. Għal fuq dik il-lampa li għandna preparata l-emmek, darbohra nkunu qegħdin ukoll insebħu il-lampa minnam fija, innaħat isfel fija mill-kannella ħanamluħ u ħanużaw il-corn flour. Le, mux ħanuħu rokna ta' gwen, ma ħankun għadin nużaw il-corn flour ma' zeba biex noħolqu effett partikolari. Jinek ma tanċ toġobni, ġivina, ħankun għed nistenna ma narse ta' mili. Mela, biex li ħanamel dan il-xejд li għandu isu intilef ma' żmien mar il-kulur tijaw, isu t-tebba, eccetera, barra minnek, xtaqt noħloq xi ħaġa iktar bit-tema ta' fjuri. U li ħanamel ħaniksi ix-xejds karti, ġifieri da ħajkun il-proġett li ngħidulu aħna tad-dekupaġġ. Ħanoħolqu dan id-disin. Karta rqiqa. Karta rqiqa, eżatt. Kull ma għandna bżonn. Ovvjament, ix-xejд, il-karta, ħankun qed nuża il-kolla tal-mastrudaxxa biex inqabbad il-karta, imqas biex naqtaw iż-żejjed u nirranġaw u noħolqu l-pattern aħna kif irridu, u l-pinsel biex napplikaw, ovvjament, ċarruta biex innatfu naqra ix-xejд qabel. Dik importanti li dejjem innatfuh l-oġġett qabel. Iva, u paletta minn dawn biex inkunu nistgħu nraqqu l-karta biex kemm jista' jkun ma tiġinix bit-tikmix. Dik issa naraw kif inhu l-proċess għax din hija xi ħaġa li nkun qed nagħmilha l-ewwel darba. Oner, jekk tara x-xejdu tilbsu jaħsbuk Ċiniża. Issa wkoll anke x-xejd bess ibkom tilbsuni. Ħankomplu mat-tema tal-ilbies. Iva, issa morna l-Vjetnam. Mela, jiena ħanħallik tibda, Karlo, u waqt li il-bravissimi kameramen tagħna jkunu qegħdin isegwuk u jaraw x'inti tagħmel, jiena ħammur fejn mistidna tagħna għal darb'oħra għandna lil Dr. Sandra Ġuzdarmanin li nirringrazzjawha tal-paċenzja li tieħu bina u tiġi hawnhekk biex nitkellmu dwar xi suġġett interessanti dwar il-ħajja marittima għaliex hija biologu marittima. Grazzi ħafna, Sandra. Dejjem xi ħaġa aħna hawnhekk. Iva. Ma tiddejjaqx. Laqqas xejn. Sandra, illum għażilna li nitkellmu dwar l-istilel tal-baħar. Illi bl-Ingliż it-terminu huwa starfish jew sea stars. Imma dawk wieqeb jew ħut. Fil-verità, fil-passat konna ngħidula starfish, imma peress li ovvjament dawn mhumiex ħut, fil-fatt huma invertebrati, m'għandhomx sinsla tad-dar, l-isem li jintuża issa huwa sea star. Okay. Imma mhumiex ħut u xejn. Le, għax ovvjament dawn laqqas għandhom x'jaqsmu mal-ħut, għax mhumiex vertebrati, m'għandhomx għadam, u fil-fatt laqqas jisbu xejn il-ħut. Imma għandhom ħafna disinni differenti, hemm ħafna speċi. Ħafna, hemm mal-1000 speċi differenti fil-fatt ta' stilel tal-baħar. U anki bħala daqsijiet ivarjaw, ġifieri da għandek minnhom pereżempju hemm waħda ngħidula sunflower sea star għax fil-fatt tixbaħ il-fjura u għandha ħafna dirajn u hija kbira sa anki metru fid-daqs. Ma tinsabx fl-ibħra. Le, fil-Paċifiku fil-fatt. Mbagħad hemm oħrajn żgħar ħafna li huma verament minuskoli, ġifieri qed naraw hawnhekk qed naraw tip ta' stilel tal-baħar oħrajn li nsibuhom ma nsibuhomx l-ibra tagħna, però li qed insemmi terġa' jeżgħar minn din hija żgħira immens, ġifieri ċentimetru fid-daqs. Illa, mela minn metru għal ċentimetru mela hekk u hekk. Hawnhekk qed naraw fil-fatt din l-ispeċi insibuha spiss għandha kulur sabiħ ħafna u spiss naraw ritratti tagħha fil-verità. Anki fuq l-internet fittex spiss di waħda mill-iktar li titlaq. Fil-fatt qegħdin naraw speċi oħra naħseb hemmhekk u xejn. Dik fil-fatt
Ellery ma nafx tiftakarx, meta konna morna jiena u int, morna snorkeling għajn tuffiħa dik waħda mill-ritratti li ħadd jiena waqt li konna hemmhekk. La, l-kurur qed jidher ftit differenti. Iva. Għax nimmaġina wkoll varja anke mill-viżibilità tal-baħar l-ammont ta' dawl li jkun hemm mhux hekk fuq il-ġurnata. Anki di waħda komuni mhux ħażin li nsibuha l-istess fl-ibra tagħna. Jiġifieri dawn huma żewġ speċi li rajna li nistgħu nsibuhom hawnhekk min imur snorkeling jista' jiltaqa' magħhom. Issa hemmhekk imbagħad tiġi il-problema li ħafna nies jogħġbuhom, x'in jarawhom jogħġbuhom. Ekku. U jispiċċaw, jippruvaw jaqilawhom biex iżommuhom, jieħdu xi ritratt tagħhom u hekk. Fil-fatt ikunu qed jagħmlu ħafna ħsara. Għax inti anki speċjalment jekk qed toħroġ mill-baħar, din ma tkunx tista' tieħu nnifs, ma tkunx allura ovvjament ħadbati. Barra minn hekk aħna fuq idejna għandna ammont ta' batterja, ġifieri inti meta tmiss magħha qed titrasferixxi l-bakterja li għandek fuq idejk għaliha li tista' tikkawżala stress u anki taf anki tmut ġifieri. Jiġifieri il-ħajja marittima sabiħa li narawha mill-bot, jew mid-dokumentarji, jew mill-kodba. Jew nieħdu ritratti. Jew nieħdu ritratti kif għamilt inti tagħha, però inti ħadtilha ritratt mingħajr ma dejjaqta u mingħajr ma missejta jew ċaqlaqta mill-post fejn kienet tgħixi. Jiġifieri m'għandna qatt nieħdu ritratti ta' dawn l-istilel tal-baħar f'idejna, ekku. Kollha għandhom 5 dirajn, Sandra? Aħna nafuhom ħafna li għandhom 5 dirajn għax dawk l-iktar qishom komuni li naraw. Fil-fatt dawn għandhom simetrija ta' 5, jiġifieri tista' taqsamha f'5 biċċiet, però hemm minnhom jista' jkollhom anki sa 40. 40 diraj, jiġifieri. Mela. Wow! Muroddhom kollha. Però naf li ħafna minnhom ukoll b'xi mod jitilfu xi ftit minn daw id-dirajn. X'jista' jikkawża din? Jista' jkun hemm xi predatur jew xi ħuta li fil-fatt tista' tikdem u tneħħi waħda minn dawk id-dirajn jew iktar. Nixtieq li naraw dan il-filmat li ħejjejtilna inti fejn qegħdin naraw stilla tal-baħar illi b'xi mod tilfet 2 mid-dirajn illi kellha. Iva hawnhekk qed naraw fuq qed tara 3 dirajn kbar u 2 żgħar. Għax fil-fatt l-istilla tal-baħar kapaċi illi dawk li tkun tilfet terġa' tkabbarhom. Illa. Infatti hemm minnhom illi anki dak jekk jinqala diraj waħda, minnu jistgħu jerġa' jkabbar l-erba' l-oħrajn. Hija mod kif jirriproduċi ġifieri b'mod assesswali. Għax huma jistgħu jirriproduċu jew inkella bejniethom, jew inkella b'mod sesswali, jew inkella b'mod assesswali. Hawnhekk qed naraw ġifieri waħedhom sempliċement tinqala waħda terġa' tkabbar l-erba' l-oħra magħha, jew inkella dik li ntilfet terġa' titkabbar. Dawk għadhom żgħara ta' titkompli tevolvjon. Imma di xi ħaġa taffaxxinani ħafna jiġifieri n-numri tagħhom jistgħu jikbru. Ekku. Kważi inċident jista' jwassal biex fil-fatt jsiru jiżidu fin-numru, iva. Illa popolari fl-ibħra tagħna kif tara l-popolazzjoni tagħhom? Fil-fatt speċjalment dik waħda mill-ispeċi li rajna l-ewwel il-ħamra hija waħda mill-iktar popolari. Spiss jiġifieri tmur tom f'postijiet fejn hemm il-blat, spiss ħafna narawha. Hija komuni immens. Għandhom mod partikolari kif jimxu kollu, għax isnu xi kultant ikonna l-impressjoni li huma imwaħla ma' xi blata, ma fil-verità jimxu wkoll iż-vera. U fil-fatt għandhom dak li hawnhekk qed naraw il-filmat, qed narawha miexja, hemm taħt hemmhekk qed naraw ishom affarijiet jiċċaqelqu żgħar ħafna, dawk ngħidulhom tube feet. Fil-fatt dawk jintlew huma mimlijin bl-ilma u l-stilla tal-baħar tvarja il-pressjoni ta' ġo fihom u ċċaqlaqhom u jintużaw biex tista' timxi bil-mod il-mod minn post għal ieħor. Illa, kemm hija affaxxinanti l-ħajja u n-natura. Dejjem tara u titpaxxa biżbuħija li għandna fin-natura tagħna. U din timxi b'dan il-mod. Imma bagħad hemm oħrajn li għandhom forma differenti. Iva, hemm stilel tal-baħar ngħidulhom feather stars li huma fil-fatt ishom rix għalhekk. U daw kapaċi anki huma hawnhekk qed naraw il-filmat ta' waħda minnhom fil-fatt qed narawha tom fil-baħar. Issa kieku jiena nara ma naħsibx li stilla tal-baħar dik. Ekku, għax tidher differenti. Stillel tal-baħar hemm speċi differenti u anki gruppi differenti. Din hija ta' grupp ieħor illi ngħidulhom kif qedlek il-feather stars. Minħabba fil-mod li jixbħu ir-rix, isek għandek rixa qed tiċċaqlaq hekk kien ħafna rixa tiċċaqelqu fil-fatt. U hija xi ħaġa li nsibuha lokalment? Lokalment hemm speċi tagħhom bħal dawn. Ta' feather stars. Yes.
Wow. L-ewwel qedtilna li issa għajn jaħdmu bl-ilma, bil-pressjoni tal-ilma. Veru li l-istilel tal-baħar m'għandhomx demm? Le, m'għandhomx demm, fil-fatt in-nutrienti jiċċirkolaw fil-ġisem tagħhom permezz tal-ilma. Affaxxinanti. U l-ilma qisu l-iskeletru tagħhom, speċi minn ġewwa jagħti iżid il-pressure kif semmejna fil-fatt dawk ta' dak li nhom it-tube feet u li jagħmlu hija jiċċirkolaw l-ilma ġol ġisem tagħhom u n-nutrienti bażikament jiġi ċirkolat f'dak l-ilma, m'għandhomx demm bħal kif għandna aħna. Kemm hija affaxxinanti in-natura. Fil-katina tal-ikel, kif insibuhom fuq xieklu huma fejn? La bħala tip ta' ikel dawn jiklu ikel differenti ma jħobbu ħafna pereżempju l-gandofli jew inkella il-mussels. Dawn li jagħmlu hija taħt għandek il-ħal, ġifri inti dil-stra tal-baħar il-ħal insibuh taħt. Mela x'tagħmel di tmur fuqhom, twaħħal id-diraj tagħha miegħu tibda tiġbed sakemm jagħmel xaq. Kif jagħmel xaq? Ġifri jifetħu daqsxejn dawk ix-shells tagħha jkun hemm xaq bejniethom, din titbatta l-istonku tagħha ġo fih u l-enzimi u l-aċtu jħollu il-gandofla eżatt. In-natura sabiħa ma kattiva fil-verità. Mbagħad huma jieklu dak li jkun diġerit. Issa, meta qed jagħmlu hekk fil-fatt qed jikkontrollaw anki jagħtu benefiċċju għall-ekosistema x'jikkontrollaw daw il-popolazzjonijiet. Mingħajr l-istilel tal-baħar, il-gandofli u hekk jistgħu jikbru b'mod ġieli mhux invażiv imma li l-numru tagħhom jikbru ħafna u ma jħallu speċi oħrajn ovvjament jikkolonizzaw l-erja fejn jkunu qed jikbru. Allura bekk huma jkunu qed jgħinu l-ekosistema biex ikun hemm iktar varjazzjoni ta' speċi f'dik l-ambjent. Hawnhekk qed naraw il-ħal fil-fatt taħt fejn jinsab fin-nofs hemmhekk. Dik li qed minn fejn jieklu l-ikel. Jieklu eżatt fin-nofs tagħhom hekk qed naraw tnejn il-ħal jinstab fin-nofs u il-ħal ibattal l-istonku tagħha ġo l-gandofla. Mbagħad jerġa' jtella l-ikel jiġbed l-ikel il fuq ġo fiha ġifieri. Meta semmejt kif huma jikkontrollaw il-gandofli u l-popolazzjoni tal-affarijiet li jieklu, hemmhekk ġiet f'moħħi għaliex u daqshekk importanti li aħna nieħdu ħsieb il-ħajja marittima. Għaliex kif il-bniedem jinterferixxi f'dik il-ħaġa se jqalleb is-sistema kollha mhux hekk? Jekk tiftakar aħna semmejna meta konna semmew il-programmi li kont hawnhekk qabel semmejna il-ħolqa bażikament jew il-katina tal-ikel. Dawn ukoll għandhom rol importanti. Kull speċi għandha rol importanti fil-katina tal-ikel. Għax ovvjament jekk tneħħiha dak li jekk kienet tikol ċertu speċi, daw l-ispeċi ovvjament ħajjiżdiedu fin-numru għax mhux se jiġu kontrollati. Ġifieri importanti daw għandek il-predatur li qed jiekol il-prej u jikkontrolla l-popolazzjonijiet tagħha u bekk speċi oħrajn li normalment jgħixu fil-żona minħabba li ovvjament ikun hemm l-ambjent ikun possibbli għalihom li jgħixu, bekk jistgħu jitkattru jiżdiedu. U hekk ikun hemm varjetà mhux gandofli biss pereżempju jew inkella mussels biss jgħixu fl-il-post. L-istilel tal-baħar ma jittiklux, jiġifieri vera m'hemmx raġuni. Assolutament, għaliex għandna naqbduhom. Għaliex għandna naqbduhom. Importanti li kemm jista' jkun kif edna nieħdu ritratt biss u hekk ikollna tifkira x'nieħdu magħna d-dar. Huma staġjonali jew le ssibhom il-ħin kollu? Ssibhom fil-fatt hemm minnhom jgħixu anki sa 30 sena. Dejjem skont l-ispeċi, imma sa 30 sena. U mhux neċessarjament imma jibqgħu jikbru. Huma jikbru skont id-daqs. Skont id-daqs, skont l-ispeċi tal-ispeċi hekk. U xi jħobbu l-iktar, Sandra, il-blat jew ir-ramel? Insibu l-maġġor parti tal-ispeċi insibuhom iktar fuq il-blat ħafna mill-ispeċi, però ovvjament inti ħassib oħrajn, però l-iktar insibuhom f'żoni fejn għandek il-blat għax inti jistgħu għandek il-ħaxix li jistgħu joborxuh minn fuq il-blat u barra minn hekk imbagħad għandek l-ikel tagħhom insibuh iktar f'dawn il-postijiet. Ekku għax il-gandofli l-iktar li jkunu huma mqabda mal-blat. Sandra, dejjem suġġett interessanti, dejjem twassilna tarif illi ituna aktar ħiel dwar il-ġmil tan-natura li għandna taħt il-baħar tagħna naf kemm għandek il-ħajja marittima,
għal qalbek u għandna wkoll preparati xi suġġetti oħra għal matul din is-sensiela illi se nkunu qegħdin niddiskutu fil-ġimgħat li ġejjin. Grazzi ħafna Sandra tal-ħin tiegħek tal-preparazzjoni għax ikolli ngħid li Sandra dejjem tiġi hawnhekk preparata kif suppost kollox ordnat kif għandu jkun. Jiena nitolbok tieħu xi ħaġa oħra mir-rigali tagħna ta' kummerċ ġust, grazzi lil-Ljub Djakonija Parroċċi, niltaqgħu mela fil-programm li jmiss. Aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami bqgħu magħna għax Karlo qed ninnota kważi lestija dik ix-xejn. Kemm jaġġel. Insomma, intom kontu qed taraw jiena kelli dari leħa, allura ma stajtx naraħ tajjeb ħafna, niltaqgħu darwaqt.